Hekk kif 86% tal-popolazzjoni adulta f'pajjiżna tlaqmet kontra l-COVID-19, xorta għata persuni li jirrifjutaw il-vaċċin. Ix-xettiċiżmu dwar it-tilqima kontra l-virus jeżisti madwar id-dinja kollha. Dan ix-xettiċiżmu qed iwassal għal dik li qed tissejjaħ pandemija fost dawk mhux imlaqma, minħabba li l-maġġoranza tal-vittmi tal-virus ma kinux imlaqma. Ma' One News il-professur Etni Seracino Nglott, chairman tal-Awtorità Maltija dwar il-Mediċini, innota kif meta wieħed jirrifjuta li jitlaqam ikun qed jipperikola ħajtu u l-ħajja tan-nies ta' madwaru. Fost l-argumenti tad-dimostranti fil-Belt Valletta f'Lulju kienu bosta li argumentaw li l-vaċċin għandu jittieħed minn nies vulnerabbli. Il-professur Seracino Nglott innota li dan huwa ħsieb żbaljat hekk kif bosta nies mhux vulnerabbli li mardu bil-COVID-19 spiċċaw tilfu ħajjithom. Għalkemm lilhom jista' ma jagħmilhom xejn, ma joqtolhomx. Daw in-nies iridu iżommu f'moħħhom li inti llum fis-soċjetà tal-lum, illum inti ma taħsibx ħajtek biss, imma kważi ngħid li huwa obbligu, huwa dover li tieħu ħsieb lil għajrek. Huwa hija li ħaġa fundamentali. Rigward il-varjant li tiddomina d-dinja, huwa stqar li kull persuna mlaqma kontra l-COVID-19 hija persuna inqas li tista' tintuża mill-virus innifsu biex jinħoloq varjant ġdid. Iżjed ma jivvaksinaw nies, inqas hemm ċans illi jkollha varjanti oħrajn. Iżjed ma inqas ma jkunaw il-COVID, il-virus li qiegħed jimmultiplikaw biex jimmultiplika jrid host, jiġifieri lill-bniedem, inqas ma ntuħ fejn jimmultiplika, inqas jista' jkun hemm varjanti. Il-professur Seracino Nglott għalaq b'appell li l-kull min għadu ma tlaqamx u stqar kif issa m'hemmx dubju li dan il-vaċċin huwa wieħed effettiv. L-appell huwa illi għal kulħadd biex ifittex u jmur jitlaqam għal ġid tiegħu, għal ġid tal-familja tiegħu, għal ġid tas-soċjetà, għax din issa hija ppruvata ma dix iżjed teorija, hija ppruvata bin-numri illi l-vaksin huwa tista' tgħid is-soluzzjoni prinċipali.